Tislima lilkom mirkassar bil-ktieb Ara ġejja ix-xemx għalik. Imma llum apparti il-ktieb għandna wkoll il-flashcards grazzi lil Debbie Ċantar illi għadet pinġihom li. Dan il-kliem kif qedtilkom issibuh fil-ktieb l-sticker book Here Kaqgħu Ara ġejja x-xemx għalik għax għandna wkoll verżjoni bl-Ingliż. Iva, bħalissa qed naraw il-flashcard tal-ajkla, ajkla tibda b'littra A, imbagħad għandna littra B, għal B għandna il-brimba, imbagħad għandna littra C, C ta' ċikkulata, littra D, għad D għandna id-denfil, imbagħad littra E għandna l-asfur kbir tal-emu, għal F għandna il-fellus, għal G għandna il-ġurdien, il-G għandna il-granċ, imbagħad l-għajn littra għajn għandna asfur, il-H għandna huma, il-H għandna il-ħaruf, il-I għandna l-imħara, i-E għandna il-bib, bib dejjem għandu l-IE ġo fih, il-je għandna jiġri, tifel jiġri, il-ke għandna il-kelb, il-le għandna il-lumija, il-me għandna il-martell, nemusa, il-o għandna l-ors, P papru, attus, R ta' rummin, S serduq, it taġen, dan huwa taġen bilatu, il-U għandna l-umbrella, il-V vapur, W ta' wiza, ta' wiza, mbagħad għandna x ta' xadina, iż-Z ta' żiemel u t-S ta' tzunnarija. Mela dawk kienu il-flashcards li jmorru mal-ktieb Ara ġejja x-xemx għalik u jekk tridu aktar tarif kemm tibatuli fuq dialetti@gmail.com. Dialetti tinkiteb DJALETTI DJALETTI @gmail.com. Grazzi.